B'mod regolari, l-Awtorità Maltija tal-Mediċini li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministeru għall-Anzjanità Attiva twettaq spezzjonijiet fabbriki Maltin u anki internazzjonali li jimmanifatturaw il-mediċini biex tassigura li meta jinbijaw fl-ispiżeriji jew jingħataw lil pazjenti fl-isptarijiet ikunu ta' kwalità għolja u sigura skont standards Ewropej. Ma wieħed mit-timijiet li jwettqu dawn l-ispezzjonijiet żurna Lauro Bindo f'Ħalfar, waħda mill-fabbriki f'pajjiżna li tanalizza eluf ta' konsenji ta' mediċini kull xahar f'laboratorji apposta qabel ma jkunu ċertifikati li jistgħu jinbijaw fis-suq Ewropew. Iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Mediċini, il-Professur Anthony Seracino Inglot, spjega li waħda mill-funzjonijiet ewlenin tal-Awtorità hija li tara li l-mediċini fl-Ewropa u allura anke f'Malta ikunu ta' kwalità għolja skont standards Ewropej imsejħa bħala EU GMP li jiżguraw prattiċi tajbin tal-manifattura. Tal-aħħar 10 sin sviluppajna EU GMP għal pajjiżi terzi, ċifi pajjiżi barra mill-Ewropa, għandna fidejna fuq l-40 industrija li aħna inkarikati li naraw li daw huma skont EU GMP meta jieħdu ċertifikat oriġinali, ma tant ieħor huwa importanti li jżommu dawn l-standards f'kull ħin u f'kull mument li jkunu jaħdmu. Waqt spezzjoni f'din il-fabbrika, Stephanie Farrugia, mid-Direttorat tal-Ispezzjonijiet u l-Infurzar fiħdan l-Awtorità Maltija tal-Mediċini, spjegatilna kif isiru l-ispezzjonijiet fabbriki fejn jiġu manifatturati u ttestjati il-mediċini. Indumu normalment xi 5 ijiem, normalment skont kemm tkun kbira il-fabbrika. U niċċekkjaw il-proċeduri, niċċekkjaw il-laboratorji, niċċekkjaw l-operat kollu u naraw li huwa konformi mal-liġi Maltija kif ukoll dik Ewropewa. Aħna meta niċċertifikawhom li huma jistgħu jimmanufatturaw jew jirrilisjaw daw il-prodotti għal fuq is-suq Ewropew mhux Malti biss. Dawn l-ispezzjonijiet iżommu l-aċċessibilità fis-suq kif ħafna mill-mediċini jinħadmu f'pajjiżi terzi, paċ-Ċina u l-Indja. L-Awtorità Maltija tal-Mediċini ma tagħmilx biss spezzjonijiet f'Malta manki f'pajjiżi lil hinn biex tassigura li l-fabbriki tal-mediċini jimxu mal-istandards Ewropej. Din l-aċċessibilità toħloq ċertu kompetizzjoni u bekk il-prezzijiet jistgħu jżommu ruhom iżjed stabbli u xi drabi wkoll meta naraw insibu industrija u niċċertifikawha li tista' tagħmel daw il-mediċini bl-istess kwalità bħal kieku saru ġol Ewropa, dawna wkoll irraħsu l-prezzijiet. Intant stajna ninnutaw li l-maġġoranza tal-ħaddiema f'dawn il-laboratorji ma kinux Maltin, għaliex kif spjegalna d-direttur maniġerjali tal-fabbrika hawn ħafna nuqqas ta' ħaddiema fis-settur. Hawnhekk appella biex aktar żgħażagħ jinteressaw ruhom fis-settur tax-xjenza għaliex hawn ħafna opportunitajiet ta' karrieri f'dan il-qasam li dejjem qed jevolvi. Il-pjan tagħna huwa dejjem ta' espansjoni. Jiġifieri bħalissa din madwar 200 ruħ jaħdmu magħna. U għanna vacancies ta' madwar 15 u 20. Diffiċli ssib analisti lokali Maltin u l-appell tiegħu li żgħażagħ tagħna li jieħdu karriera fix-xjenza għaliex xogħol kemm ovvjament magħna kif ukoll fis-settur farmaceutiku u dak huwa l-appell tiegħi.